Hija delegat speċjali għal din il-konferenza, għal din is-sena, persuna li kellna l-opportunità li ntaqgħu magħha hija bint l-ex-mexxej u ex-Prim Ministru Don Mintoff, Jana Mintoff Blank. Kien b'dan il-mod li delegati tal-Partit Laburista laqgħu lit-tifla ta' Domenico Mintoff, ewforija, tifħir u ċelebrazzjoni. It-tifla ta' Mintoff kienet waħda mill-kelliema li ħadu l-podju qabel id-diskors ta' Joseph Muscat, jingħaqdu magħha t-tifel tal-President Robert Abela, Deborah Schembri, Manuel Mallija u deputati Mary Louise Colero Preka, Michael Falzon u Leo Brincat, li kollha attakkaw lill-Gvern u qalu li f'Malta hawn il-faqar. Sorsi fil-Partit Laburista qalu li l-kelliema kellhom direzzjoni biex joqogħdu jxebħu lil Joseph Muscat ma' Mintoff. Jana Mintoff Blant, it-tifla tal-ex-mexxej Laburista Domenico Mintoff, li għal din il-konferenza Muscat ħatara delegat speċjali biex tkun tista' titkellem indirizzat il-konferenza. Ftit ta' snin ilu Mintoff spiċċat fl-aħbarijiet meta tefad borża tal-ħmieġ taż-żwiemel fuq deputati fil-House of Commons. Fid-diskors tagħha Mintoff għattat ħafna ħin titkellem kontra l-power station ta' Delli Mara li tinsab ftit il-bot mill-villa ta' Missiera, l-Arix. Iżda ma qalet xejn dwar il-proposta ta' Muscat li jekk ikun Prim Ministru jibni power station oħra qudiema li tkun taħdem bil-faħam. Fl-aħħar tad-diskors tagħha delegati Laburisti infexxew f'ċabċipa twila u appoġġ għal Perit Mintoff. Grazzi tal-li joġbok li tindirizza l-konferenza ta' dal-għodu. U naħseb illi l-konferenza taqbel miegħi biex nibatu l-isbaħ xewqat u awguri lill-missierek il-Perit Domenico Mintoff. Kellhom ukoll Robert Abela, kandidat għall-elezzjoni ġenerali li jmiss, li attakka l-Prim Ministru u l-Partit Nazzjonalista u deskriva l-Gvern bħala oligarkija. Kandidat ieħor li nfexxi attakka l-Prim Ministru u Manuel Mallija li qal li għandu valuri simili ta' Joseph Muscat. Jiena rajt f'Dr. Joseph Muscat l-istess valuri li għandi jien. Leo Brincat qabbel lil Joseph Muscat ma' Tony Blair u David Cameron, għax qal li t-tnejn li huma rnexxew feta żgħira. Mary Louise Colero Preka kritikat il-fondi li l-Gvern iġib mill-Unjoni Ewropea u qalet li jekk jitla' l-Labour se jsib pajjiż infarrak.